tajba. Nilqakom għal Quddiesa tal-lum immexxija mill-Arċisqof Ċalxikluna. Illum, 7 ta' Diċembru, il-Knisja tfakkar lil San Ambroġ, isqof u wieħed mid-dutturi tal-Knisja. Bl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Kif smajtu qegħdin nagħmlu il-festa tifkira ta' San Ambroġ li sar isqof fil-bidu ta' snin 300, ġifieri ħafna sekli ilu. Fil-fatt miet fis-sena 397. U għamel madwar 20 sena isqof ta' Milan. Ma kienx wieħed mill-kandidati, imma peress li Milan ħal-fama ta' lider tajjeb, il-poplu meta kellu bżonn li għażel isqof ħaseb fih. U sar isqof propju bħallum aħna nagħmlu l-festa ta' San Ambroġ, waħda mill-eċċezzjonijiet. Fid-data ta' meta intgħażel isqof, mhux meta miet, u miet fl-4 ta' April tas-sena 397. Imma fl-4 ta' April ħafna drabi ikun qrib ħafna l-għajt. Allura nagħmlu l-festa tiegħu fil-ġurnata ta' meta intgħażel bħala isqof. Milan huwa meqjum bħala mhux biss isqof qaddies u dottur tal-Knisja, imma kważi missier, għalkemm ma kienx l-ewwel isqof ta' Milan, imma kien isqof importanti ħafna fl-istorja ta' din il-Knisja kbira. Kien waqt li qed jisma' l-pritki tiegħu li Santu Wistin qal li nkun nisrani hija l-aqwa filosofija fil-ħajja. Hija l-aqwa triq tal-erf. U jisma' li San Ambroġ Santu Wistin ikkonverta. U ħallina kitbiet importanti ħafna li għadna naqrawhom sal-lum fil-liturġija tas-sigħat li aħna s-saċerdoti u anke l-lajċi nitolbu kuljum. Ejjew nitolbu l-interċessjoni ta' San Ambroġ biex fil-Knisja jkollna rajja dejjem skont il-qalb ta' Alla. U peress li qegħdin ukoll lejliet il-konċezzjoni din il-festa kbira ta' tnissil tal-Verġini Marija, tajjeb li fil-mument fejn aħna niftakru fi ħtijietna lil Madonna ngħidula dik it-talba tant sabiħa. O Marija li tħalt fid-dinja mingħajr teba, aqlanna l-grazzja li noħorġu minna mingħajr ħtija. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jafrinna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla int għamilt lil San Ambroġ mallem tal-fidi kattolika u eżempju ta' qawwa apostolika. Ibad fil-Knisja tiegħek bnedmin skont qalbek biex imexxuha bil-qawwa u bil-erf. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Farġu l-poplu tiegħi jgħid Alla tagħkom. Kellmu lill-qalb Ġerusalemm u għajdula l-intemm il-jasar tagħha, tħallset ħżunita, ħadet mingħand il-mulej darbtejn għal dnubieta kollha. Leħen jgħajjat, ħejju triq għall-mulej fid-deżert, wittu għal Alla tagħna mogħdija fix-xari. Jintradam kull wied u jitniżlu l-muntanji u l-għoljiet. Kull art imħabta titwitta, kull art imħarbta issir maqat. U tfittx il-glorja tal-mulej,
u l-bnedmin jaraw l-koll f'daqqa, għax fom il-mulej tkellem. U leħen qal, għajjat, u jien weġibt, x'ngħajjat? Għid, kull bniedem ħaxix u żbuħitu bħal wart ir-raba. Jinxef il-ħaxix, jitbiel il-wart, meta minn fuqhom jgħaddi nifs il-mulej. Bħal ħaxix il-poplu, il-ħaxix jinxef u l-wart jitbiel, iżda il-kelma tal-mulej tibqa' għal dejjem. Itla fuq il-muntanja għolja, int li ġġib il-bxara tajba lil Sjon. Olli leħnek bil-qawwa kollha, int li tagħti l-aħbar it-tajba lil Ġerusalemm. Għajjat, la tibżax. Għid lill-bliet ta' Ġuda, hawn hu Alla tagħkom. Hawn hu Sid il-mulej li ġej bil-qawwa u jaħkem bil-qawwa ta' driegħu. Hawn hu bi ħlasu miegħu u r-rebħa tiegħu qudiemu. Bħal raj li jira l-merħla tiegħu, bid-driegħu jiġmagħha u l-frieħ fi ħdanu jerfagħhom u n-naċ irreddaw bil-mod imexxihom. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm inwieġbu flimkien, Sidi il-mulej ġej bil-qawwa, flimkien, Sidi il-mulej ġej bil-qawwa. Għannu lil-mulej għanja ġdida, għannu lil-mulej fl-art kollha. Għannu lil-mulej birku ismu, ħabbru minn jum għal ieħor is-salvazzjoni tiegħu. Flimkien, Sidi il-mulej ġej bil-qawwa. Xandru fost il-ġnus is-sebħ tiegħu, fost il-popli kollha l-ġubijiet tiegħu. Ejdu fost il-ġnus, il-mulej is-saltan, u li jiġġudika il-popli bis-sewwa. Flimkien, Sidi il-mulej ġej bil-qawwa. Ħajjifirħu smewwiet u titenna l-art. Ħajħabbat il-baħar u kull ma fih. Ħajjifraħ ir-raba u kull ma fih. U jannu bil-ferħ is-siġar kollha tal-bosk. Flimkien, Sidi il-mulej ġej bil-qawwa. Quddiem il-mulej għax ġej biex jagħmel ħaq mill-art u jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja u mill-popli bis-sewwa tiegħu. Flimkien, Sidi il-mulej ġej bil-qawwa. Jum il-mulej u fil-qrib u jiġi biex isalvana. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Intom x'jidrilkom? Jekk wieħed raġel ikollu 100 naġa u tintiliflu waħda minnhom, ma jħallix id-99 l-oħra fuq l-għoljiet u jmur ifittex dik li tkun intilfitlu? U jekk jirnexxielu jsiba, tassew ngħidilkom jifraħ aktar biha milli bid-99 l-oħra li ma jkunux intilfu. Hekk ukoll anqas missierkom li hu fis-smewwiet ma jrid li jintilef wieħed minn dawn iż-żgħar. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Bit-tagħlim tal-Evanġelju li tnatfu minnu biedna. Biex nippruvaw nifhmu t-tixbija li għatina Ġesu illum, tajjeb ninnotaw kif jitkellem dwar Alla. Hekk ukoll anqas missierkom li hu fis-smewwiet ma jrid li jintilef wieħed minn dawn iż-żgħar. Mela Alla għandu qalb ta' missier għalina. U biex nifhmu allura dan ir-raġel li jkollu 100 naġa u tintiliflu waħda minnhom, iridu nifhmu li dan ir-raj huwa missier. Li għalih in-naġ tiegħu huma wliedu
U allura min għadda mill-avventura tal-maternità u tal-paternità, minu missier, minu jaf xiġifieri jkollok it-tfal, jaf ukoll xiġifieri ikollok xatt minn uliedek jintilef b'ħafna modi. U kemm isir iżjed importanti kważi mill-oħrajn? Mhux għax ma tħobbhomx l-oħrajn, mhux għax ma jinteressakx minnhom, altru, mhux kollha wliedek. Imma dak li jinkwetak li żjed, dik li tħabbtek li żjed, ħanuża frażi naqra jibsa. Isa darsa li tiġak kollha qegħdin hemmhekk fil-ħalq, imma dik taħseb fuq għal-ħin kollu għax qed tkiddek. Ma tistax tinsiha. U inti trid kif tixtieq li tfiq id-darsa jew is-sinna, hekk ukoll trid li l-wild li jkiddek ma jibqax u kulħadd jirritorna madwar il-mejda. Tgħiduli kelma di fader, taf kemm hu jibsa, għalhekk dan iż-żmien tal-avvent tajjeb nisimgħu il-kelma tal-profeta. Ħana dawn iż-żminijiet qed naqraw minn dan il-ktieb sabiħ, il-profeta Iżajija, li ħafna drabi l-orif tal-Knisja kienu jsejħulu Vanġelu ieħor għaliex ħafna mill-kitbiet tiegħu seħħu fil-ħajja ta' Ġesu. Tgħiduli allura x'hemm konnessjoni bejn il-profezija li qrajna minn Iżajija u l-Vanġelu tal-lum? Isimgħuha bħal raj li jira l-merħla tiegħu bidriegħu jiġmagħha u l-frieħ fih danu jerfagħhom. In-naġ ireddew bil-mod imexxihom. Huwa raj li jieħu ħsieb il-kundizzjoni ta' kull naġa li għandu fil-merħla. Jiġmagħha bidriegħu, il-ħrief fih danu jerfagħhom. U n-naġ ireddew l-ommijiet li qed iraddew imexxihom bil-mod. Kemm ħaġa sabiħa li il-kelma tal-Alla meta titkellem fuq Alla tuża din ix-xbieħa sabiħa tar-raj. Aħna bħalissa qed narmaw il-presepji tagħna. Da npoġġu xi għaġeb jew xi skantat. Imma tajjeb inpoġġu wkoll ir-rajja, meta npoġġu r-rajja man-naġ niftakru dik xbieħa sabiħa wkoll tal-mulej. Ir-raj li anke tintiliflu naġa waħda, nista' nkun jien, inti, ifittixna. Bħalma għamel San Ambroġ. San Ambroġ dam ħafna snin, Arċisqof ta' Milan, kien magħruf għall-kelma tiegħu, għat-tagħlim tiegħu, tħabat fi żmienu kien hemm din it-taqtija bejn min jgħid li Ġesu sar Alla meta tgħammet. Ma kienx Alla magħmul bniedem, imma Alla għamlu Messija meta tgħammet fil-Ġordan. Imma il-fida tal-Knisja minn dejjem kienet li bent Alla sar bniedem u Ambroġ tħabat ħafna għal din il-fidi li għadna nżommu sal-lum. U mhux għax kien ħellu San Ambroġ, ġifieri kultant kien jibes ukoll, imma dejjem kellu l-qalb tar-raj li l-merħla jafa u jagħti ħajtu għaliha. Ejju nitolbu b'mod speċjali llum il-festa ta' San Ambroġ għal-Quddiesija tiegħu il-Papa biex il-mulejja tih saħħa, għaqal, barka u qdusija. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Bl-interċessjoni ta' San Ambroġ nitolbu għar-rajja kollha tal-Knisja, isfijiet, saċerdoti. Nitolbu wkoll għall-ommijiet u l-missirijiet kollha tal-Knisja biex huma iħadnu lil uliedhom b'imħabba kbira bħalma jagħmel missierna li hu fis-smewwiet. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal ħutna mejtin,
biex int mulej tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. O Marija li tħalt fid-dinja mingħajr teba, aqla għandna l-grazzja li noħorġu minna mingħajr ħtija. Nitolbuk mulej li tallimna it-triq tal-Qudusija bl-interċessjoni ta' San Ambroġ u fuq kollox ta' Ommok Marija imnisla mingħajr teba ta' dnub. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Tolbuħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għatina l-grazzja mulej li aħna nofrulek is-sagrifiċċju qaddis l-Ispirtu Santu jimlina dak id-dawl tal-fidi li dejjem dawwa lil San Ambroġ biex ixandar il-glorja tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-feħ li knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Ambroġ, int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Issaħħaħa fil-erf bit-talim li hu xandar u tilqa' t-talb li għamillek għal ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġlu l-qaddisin kollha intennulek l-inu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, Ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smewit. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-oli tas-smewit. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull Qudusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs, ratti l-ħajr qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Inqabru new tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fi glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Unrodulek ħajra xoġbok tilqana un quddiem biex naqduk.
U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Ambroġ u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebkuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li tritin kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrinna l-nubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fi tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn nubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jaslimu l-għaqda li inti trid fiha, in li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li sintqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja atina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu, bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu, intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-demm tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf Talla, danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd.
Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej bis-saħħa ta' tqarbina li għamilna tina li nimxu fuq it-talim ta' San Ambroġ biex inħaffu bil-qawwa fit-triq tiegħek u nitħejjew għall-lena tal-mejda tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Sant. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Quddiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu segwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke t-talim tal-Papa Franġisku tal-Isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Nofru dan ir-Rużarju għall-isfijiet kollha tal-Knisja biex aħna nkunu skont il-qalb ta' Ġesu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani wara l-għaraq tad-dem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrinna dnubietna bħalma naffru l-minuħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa.
Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw. Fit-tieni misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġi marbut ma' kolonna u flagellat. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek. E kulli trid int kif is-semek ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naffru l-minuħati għalina, iddaħannix fit-tiġrib isseħnisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tadbatija. Meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu inkurunaw b'kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, e kulli trid int kif is-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naffru l-minuħati għalina, iddaħannix fit-tiġrib isseħnisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa.
Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tadbatija. Meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti bis-smewwiet tqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum, affrinna d-nubietna bħalma naffru l-minuħati għalina, daħannix fit-tiġrib iżeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu salbuh wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti bis-smewwiet tqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum, affrinna d-nubietna bħalma naffru l-minuħati għalina, iddaħannix fit-tiġrib isseħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa.
Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana slima lik. Lilek inajtu għalli xaħna turufnati u li teva. Lilek nitnidu, aħna nikfu nolfqu f'dan għal-wit ta' dmuħ. Jgħamel avukata tagħna dawwa lejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Tlob għalina Quddiesa Malla Biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. skont il-fema tal-Papa, missierna li inti bismewit jitqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li titint kif is-sema jibda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrinna d-nubietna bħalma naffru l-minuħati għalina, daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jidifuqhom. jistrieħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ħnina, Kristu ħnina. mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ismana, Kristu smana. Kristu il-qattal btana, Kristu il-qattan btana. Missier eternalla, Hen għalina. Iben Alla li fdejt id-dinja, Hen għalina. Spiritu Quddies Alla, Hen għalina. Trinità Quddies Alla wieħed, Hen għalina. imqazza Marija, Itlob għalina. imqazza Alla, Itlob għalina. imqazza xebba ta' ġbejbiet, Itlob għalina. Om ta' Kristu, Itlob għalina. Om il-Knisja, Itlob għalina. Om tal-ħnina, Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla, Itlob għalina. Om muxebba, Itlob għalina. Om it-tama, Itlob għalina. Om li zjed safja, Itlob għalina. Om li zjed nadifa, Itlob għalina. Om bla teba, Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba, Itlob għalina. Om tal-ħaġeb, Itlob Om għalina. tal-parir it-tajjeb, Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna, Itlob għalina. Om ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollok aħal, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull ima, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlob għalina. mera tal-qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispiritu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tjiba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' lavorju, Itlob għalina. dar ta' deb, Itlob għalina. arka ta' rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kewkba ta' filodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midinbin, Itlob għalina. faraġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minnaħ l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rużarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja. Henna lina. Itlob għalina Quddiesa Malla, Biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa ta' ruħu tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marja dejjem Verġni, inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġelu.
San Mikil Arkanġlu jidħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u inti l-aqwa fost l-tajja tas-sema, idfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-żina l-oħra li ġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ hekk ikun. Talba li San Ġusepp. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi kun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp ta' qalb safja. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turrokku. Itlob għalina. San Pawl Missierna. Itlob għalina. San Publio. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon. Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. San Ambroġ. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna, Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka kbirhom Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha. Imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom. Imbirek San Ġusepp Arus Kastissimu tagħha. Imbirek Alla fl-anġi u l-qaddisin kollha tiegħu.